Inħatar bord ġdid tal-isptar ġenerali ta' Għawdex. Waqt il-programm sibt il-Punt fuq One Radio, is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Il-Gvern qal li l-lan ta' dan il-bord huwa li jissorvelja u jagħti direzzjoni li tmexxija tal-isptar ġenerali ta' Għawdex. Dan sar minħabba nuqqasijiet li nstabu f'dan l-isptar taħt amministrazzjoni preċedenti. U dan jagħti direzzjoni ġdida għal mod kif jitmexxa s-servizz tas-saħħa f'Għawdex, tinsiex illi taħt amministrazzjoni oħrajn, il-servizz tas-saħħa f'Għawdex ma kienx parti mid-Dipartiment tas-Saħħa. Allura sibna ħafna nuqqasijiet aħna, mhux biss tal-infrastruttura, imma anke ta' konsulenti, ta' speċjalisti li Malta għandna u Għawdex ma hemmx. U dan għalina mhux aċċettabbli aħna ma jfissirx li s-servizzi kollha li hawn Malta jridu jkunu Għawdex ukoll. Ma jistax ikollna sptar tal-onkoloġija Malta u sptar tal-onkoloġija Għawdex pereżempju. Iċ-ċermen ta' dan il-bord se jkun id-deputat Franco Merċija li se jmexxi dan il-bord mingħajr ħlas. Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex inbeda wkoll xogħol fuq il-unit tal-isterilizazzjoni tal-istrumenti minħabba li dak li kien hemm kien wieħed antik. Il-unit li kien hemm Għawdex, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa antik ħafna, ta' xi letteralment ta' sebgħinijiet. Dan għalina direnna li mhux aċċettabbli li aħna rridu il-trattamenti li jieħdu l-pazjenti għawċin ġew Għawdex ikun bil-inqas tajjeb daqskemm dak li jieħdu l-pazjenti Maltin f'Malta, hekk ikun aħjar even better. U allura bdejna xogħol b'mod immedjat u l-bieraħ mort nżuru u mhix isew biex sal-aħħar ta' din is-sena ikollna unit ta' sterilizzazzjoni ġdida jgħidu la CSD fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Waqt dan l-istess programm, is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Il-Gvern ħabar ukoll li reġgħet iddaħħlet applikazzjoni mal-MEPA biex fiċ-ċimiterju tal-Addolorata jiżdiedu 2800 qabar. Dan kien proġett imwiegħed minn amministrazzjoni preċedenti iżda ma sarx fil-ħin tant li anke l-applikazzjoni mal-MEPA kienet skadiet.